Din il-ġimgħa fil-Partit Nazzjonalista kien hemm ħafna li tkellmu dwar kif il-kap Bernard Grech kien daħħal fil-partit lil Chris Pereġin u taħ wieħed mill-aktar ruoli importanti bħala parti mit-tim tal-istrateġija tiegħu wara li dan kien parti mill-attakk li sar fuq it-tabib u deputat nazzjonalista Stephen Spiteri. Tirrapporta dwar dan il-Gazzetta Kulħadd li kwotat sorsi fid-Dar Ċentrali illi qalula li minħabba fekk kien hemm xettiċiżmu kbir fil-Partit Nazzjonalista nnifsu meta Grech bat l-awguri tiegħu lill-istess Spiteri appena aktar kmieni din il-ġimgħa il-Qorti Kostituzzjonali sabet li l-Spiteri kienu nkissrulu drittijiet tiegħu u ordnat li jitwaqfu proċeduri kontrih mill-Kunsill Mediku. Kif inhu diġà pubblikament magħruf lejn l-aħħar tal-2018 kien hemm investigazzjoni li bdiet mill-Kunsill Mediku wara stejjer fil-konfront ta' Spiteri. Dawn l-istejjer ħarġu fil-Port Love in Malta li dak iż-żmien kien proprjetà ta' Chris Pereġin. Persuni qrib il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista dejjem sostnew illi Pereġin kien fost l-aktar li mbottaw din l-istorja. Miegħu kien hemm ukoll nies tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista. Iżda dakinhar Bernard Grech ma tantx kien inkwieta l-Spiteri għax lil dawk l-istess esponenti kien ippremjhom waqt li lil Pereġin taħ waħda mill-aktar karigi importanti fil-partit, dik ta' strateġista ewlieni. Is-sorsi fil-Partit Nazzjonalista fakru wkoll li waqt li Spiteri kien għaddej minn dan kollu il-kap tineħħih minn kelliem tal-Oppożizzjoni għas-saħħa. Fil-fatt, fil-bidu tal-2021 kien sar teddid serju ta' riżenji minn kumitati sezzjonali li waslu biex il-parir ta' Pereġin u oħrajn qrib Grech ma jiġix attwat u Spiteri baqa' fil-kariga. Dakinhar Grech rid jagħmel reshuffle li ma rnexxilux jagħmlu hekk kif kompla joħroġ ċar kif fil-Partit Nazzjonalista Grech jitmexxa u mhux imexxi.